glau arasa wa lilta madwa ditnia im lipsa ta sepulma kul hat diklim haba kul hat babita Kulsi għalli zettuna għattaw għapparti xur għbar ta' training la' għamiltu għabel b'sens ta' mpen, b'sens ta' commitment għawmi biex twaslu propju għal dawn it-tidaw 50 zija. Jina n'isom kull minuta, kull sekonda ta' sakrifiċju fi xemx, għax ma tistax għamil fanni ta' għu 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 bil-fors il-qawa ta' xemx, la' tkun qiegħed fuq il-pitch ta' tal-volleyball u allura. Sabrifiċju imma turja ta' mħabba, tlieta u ħamsin sija ta' mħabba, ta' sens ta'. Ejja wara, ħares ftit law, ara sewa lil ta' madwa. Id-dinja imlibsa ta' sebul ma'. Kulħadd diklim ħabba, kulħadd babilta. Yeah.
ta se u kulma Wintant le ina Fu uic ta kulha Smack Mulet.